Inselmilkom u nistedinkom għal 75 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan it-tielet ħadd tal-għid naqraw dik is-silta sabiħa fejn Ġesu jidher lill-apostli tiegħu f'xatt il-baħar tal-Galilija u nerġgħu nisimgħu dak id-dialogu bejn Ġesu u l-apostlu Pietru. Tħobbni jint x'mhum bin Ġona, tħobbni jint aktar mill-oħrajn, u nafu li għal 3 darbiet il-mulej Ġesu jisaqsi lil Pietru u għal 3 darbiet Pietru jwieġeb u fit-tielet darba b'afsa ta' qalb għax kien reġa' staqsih għat-tielet darba, mulej inti taf kollox, inti taf li jiena nħobbok. Kemm hu sabiħ l-ewwel parti tal-Vanġelu ta' dan il-grupp ta' apostli li reġgħu lura jistadu u propju waqt is-sajda tagħhom mill-bogħod jarfu il-preżenza ta' Ġesu imqajjem minn bejn l-imwiet. Ġwanni li jarfu il-mulej dan, Pietru li bħeġġa kbira jintefa' l-baħar biex jersaq lejn il-mulej Ġesu. Kemm hu sabiħ niftakru li l-mulej irxoxt jiekol mad-dixxipli tiegħu. Ifakkarna illi anki llum li huwa ħaj jixtieq jidħol f'intimità ta' ħbiberija magħna b'mod partikolari matul l-ikla ewkaristika. Imma ħanerġgħu lura għal dak id-dialogu sabiħ. Forsi anki llum il-mulej Ġesu irxoxt verament ħaj fostna li jakkumpanjana f'kull pass tal-ħajja tagħna. Forsi anki llum il-mulej kontinwament qed itenninna int tħobbni aktar mill-oħrajn. Ħana nafu kemm huwa faċli nintrabtu ma' persuni u xi kultant nagħmluhom allat tagħna, kemm xi kultant naqgħu fit-tiġrib illi nintrabtu mal-ħwejjeġ li jgħaddu u l-istess nagħmluhom kważi kważi iċ-ċentru ta' ħajjitna, allat tagħna. Il-mulej irxoxt qed ifakkarna li hu biss is-sit tal-istorja tal-bnedmin, li hu biss il-mulej ta' ħajjitna. U għalhekk qed itenninna anki llum tħobbni jint aktar mill-oħrajn. Jalla t-tweġiba tagħna tkun bħal dik ta' Pietru, mulej, inti taf li jiena nħobbok. U l-mulej jgħidilna, ejja allura, imxi warajja. Nselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.